Il-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali ħabbar li Infrastruttura Malta temmet it-titjib taż-żewġ roundabouts prinċipali f'Ħażebbuġ kif ukoll ta' triq arterjali ta' bejniethom triq l-Mdina. L-investiment ta' €900,000 ikkonsista fid-disinn u l-bini mill-ġdid taż-żewġ roundabouts prinċipali ta' din-lokalità, jiġifieri dik ta' ħdejn il-Bieb Darowan u dik ta' fejn l-iskola ta' Dorotej u twessieħ u disinn aħjar ta' triq ta' bejniethom. Il-proġett lesta fi ftit anqas minn xahrejn u rriżulta mhux biss f'aktar effiċjenza u sigurtà, iżda anke f'aktar faċilitajiet għal mezzi alternattivi ta' trasport. Dan il-proġett daħħal ukoll diversi kunċetti ġodda f'Malta, kunċetti li huma favur iċ-ċikliżmu. Intant fi żvilupp separat, Infrastruttura Malta se tagħlaq it-triq li taqqat il-Marsa Ħamrun Bypass mal-Imrieħel Bypass bejn it-2 u l-ġimgħa 15 ta' Settembru. Dan se jsir sabiex tinbena mill-ġdid bħala parti mill-aħħar xogħlijiet tal-proġett tat-twessieħ tal-istess Marsa Ħamrun Bypass. It-triq jeħtieġ tingħalaq għal ftit jiem sabiex tinbena b'pedamenti u asfalt ġodda. Minħabba f'hekk, il-karreġġjata fid-direzzjoni tat-tramuntana tal-Marsa Ħamrun Bypass se tiddiaq għal korsija waħda biss li tagħti għall-mini ta' Santa Venera lejn l-Imsida u San Ġiljan. Filwaqt li din it-triq se tkun magħluqa meta tivvjaġġa minn nofsinhar tal-pajjiż lejn Ħattart, Ħalbalzan, ir-Rabat, il-Mosta u lokalitajiet oħra fl-istess direzzjoni, jeħtieġ tuża r-rotot alternattivi billi tgħaddi minn Ħalqormi u Ħażebbuġ. Tabelli mwaħħlin mal-ġnub tat-toroq qed jitwaħħlu fl-inħawi kollha matul il-karreġġjata mill-Marsa lejn Santa Venera, fi triq għal Domoro, triq Diċembru 13 u l-Marsa Ħamrun Bypass sabiex jiggwidaw lill-pubbliku lejn ir-rotot alternattivi.